Kull għalqa bidwieli taf il-bidu tagħha permezz tat-taħwil. Sforz tek, illum hemm mal-1700 tomna bidwieli taħt il-ħarsien ta' Delikata, grazzi għall-inkoraġġiment kontinwu minn Delikata għal aktar taħwil. Qabel jintażlu dwieli li jinġibu minn mixtla speċjalizzati barra minn Malta, tiġi analizzata l-ħamrija biex fiha jitħawlu l-varjetajiet adattati. Dawn ġeneralment jitħawlu waqt li dwieli jkunu reqdin fix-xitwa biex bekk ikunu jistgħu jibdew jiftħu u jarmu fir-rebbija. Kull dilja hija magħmula minn żewġ partijiet imlaqma flimkien permezz tal-aħjar teknoloġija fil-qasam. Il-parti li tifforma l-eruq hija speċi Amerikana li hija reżistenti għal filoxera, insett li attakka l-eruq. Varjetà aktar sensittiva li tipproduċi l-frott bħal Merlot jew Chardonnay tifforma l-parti ta' fuq. Dwieli fraġli, issa mħawlin, jiġu marbuta ma' struttura biex jitilgħu dritti u esposti għad-dawl tax-xemx. Fi żmien sentejn jew tlieta, dawn id-dwieli jibdew jipproduċu frott għall-imbejjed ta' Delikata. Dan huwa proċess twil u iebes, però wieħed għandu jżomm f'moħħu li dilja ta' fittik sa' 50 sena ta' frott tal-produzzjoni tinbit ta' kwalità.